Il-ġimgħa l-Qorti tal-Appell ċaħdet l-appell tal-Avukat Ġenerali li l-Għaqda tas-Soċjetà Ċivili Repubblika m'għandix dritt tikkontesta fil-qrati l-intħil tal-Gvern fil-ħatrit tal-Maġistrati u l-imħalfin. Dan issa jfisser li quddiem il-Qorti Kostituzzjonali se tkompli tinstema' l-kawża ta' Repubblika kontra l-Gvern dwar kif jinħatru il-Maġistrati u l-imħalfin. Il-Qorti qalet li l-liġi mi statika u anke mingħajr bidla fil-liġi statuttorja dak li kien tajjeb u validu fil-passat mhux neċessarjament jibqa' hekk illum. Fi kliem ieħor, il-fatt li l-imħalfin u l-maġistrati kienu dejjem maħtura b'tali mod fil-passat ma jfissirx li llum it-tali metodu tal-ħatra huwa tajjeb. L-Avukat Ġenerali kien għamel talba lil qorti tal-Appell biex twaqqaf il-kawża ta' Repubblika minħabba li skont l-Kostituzzjoni u t-Trattat tal-Unjoni Ewropea ma jagħtuhiex id-dritt li tagħmel kawża bħal din. Dwar dan, il-qorti ċaħdet dan l-appell. Permezz ta' stqarrija Repubblika tenniet li l-qorti qablet mal-Avukat Ġenerali li l-Ministru Owen Bonnici m'għandux għalfejn jibqa' iwieġeb f'dan il-każ iżda minflok il-kawża għandha tkompli kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat. Repubblika komplet li l-qorti ċaħdet ukoll it-talba li tordna lill gvern milli jkompli bil-ħatriet ta' mħalfin u anki maġistrati ġodda sakemm tkun deċiża l-kawża tal-istess Repubblika. Repubblika kienet rappreżentata mill-avukati Simon Busuttil u Jason Azzopardi fil-waqt li l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja kienu rappreżentati mill-Avukat Ġenerali Peter Grech. Il-Qorti Kostituzzjonali kienet preżeduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzopardi flimkien mal-imħalfin Noel Kuxkieri u Giannino Caruana De Maio.